Qabel biss is-sħana bdiet tolli rasa bosta rħula diġà bdew jesperjenzaw qtuħ fil-provvista tad-dawl u fi kliem l-editur tat-Times l Malta għadha ma ndirizzax din il-kriżi. L-editorjal saħaq li l-pajjiż għadu fid-dlam dwar is-sitwazzjoni għax li ġejjin, speċjalment wara l-blackouts li kellna fis-sajf li għadda. Fl-aħħar jiem l Malta insistiet li l-ġenerazzjoni tal-elettriku hija kapaċi tlaħħaq mad-domanda tal-pajjiż, anke f'kundizzjonijiet estremi ta' sħana, meta fis-sajf li għadda għattajna ġimgħat sħaħ mingħajr dawl. Imbagħad bħala reazzjoni, il-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli kienet qalet lil poplu li se tinvesti 60 megawatt addizzjonali li jkunu parti mis-sistema f'każ li ssir ħsara lil wieħed mis-sorsi primarji tal-enerġija. Fl-istess waqt iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Enemalta Rejn Fava talab eżenzjoni mir-regolamenti tal-valutazzjoni tal-impatt ambjentali meta ikkummissjona dan l-impjant tal-ġenerazzjoni ta' emerġenza ta' 60 megawatt. L-ittra ta' Fava tissuġġerixxi li l-kapaċità attwali tista' għal darb'oħra tħallina f'sajf kiefer bla dawl fejn bosta apparat domestiku bħal fridges u air conditioners jafu jispiċċaw bil-ħsara. Id-domanda tal-elettriku fl-Lulju li għadda kienet telet għal 663 megawatt, aktar minn 14% żieda mis-sena ta' qabel. L-Enemalta qed tistenna illi id-domanda tiżdied sansitra aktar dan is-sajf.